David, eżis bibtijaj, eżis tfal, naħseb illum aktar milli għalaqna jew wasalna fit-tmiem l-ewwel qaritona nazzjonali. Ngħid illum tajna bidu imma għal xi ħaġa li tista' tkompli tikber ħafna. Din kien l-ewwel attentat u kellna biex qed ngħid konna konvinti lejn xi irridu waslu x'veru David. Imma naturalment ukoll bħal kull ħaġa tal-ewwel isek tibda tmitt il-pass mod meqjus biex tassigura li tista' tasal. Naturalment anke biex nispjegaw ruħna x'konna qegħdin ngħidu għax li tgħid qaritona anke dik kojnjajna kelma ġdida bil-Malti jiġver qaritona u proset lil minħareġ biha x'ina ridaton kont ngħidilha din imma qaritona oġbitni u allura wkoll illum nistgħu ngħidu għandna kelma ġdida fil-vokabularju tagħna. U allura sakemm manka ġejna biex nispjegaw dil-qaritona x'inhi, ukoll ridna nieħdu ferm aktar żmien milli kieku inti se tagħmel xi ħaġa għat-tieni, għat-tielet, għar-raba' darba. U jiena naħseb li għall-ewwel attentat dan kien suċċess. Allura din qisha jiena bħala l-bidu ta' attività nazzjonali li tista' tkompli tikber ferm aktar. U ħanejt għaliex. Għaliex fil-waqt li rridu nirringrazzjaw minn qalbna lill-sponsors ewlenin tagħna, il-Bank APS u Remax and Friends. Ħanajdilkom Remax kemm huma innovattivi. Remax mhux biss iddeċidew li jsostnuna bil-finanzjament. Parti mill-finanzjament ta' dak li jridu nagħmlu issa wara l-qaritona, imma wkoll ħajbdew inizjattiva billi jagħmlu qaritona ġo l-istess uffiċini tagħhom. Jiġifieri bej l-impjegati tagħhom. U allura aħna naħseb li hawn tajna spark, isna ħanqabdu l-barbecue x'veru, tajna spark għal xi ħaġa ferm aktar. Biex il-qari ma jkunx biss il-passatemp tal-ftit f'dan il-pajjiż. Imma l-qari jsir il-passatemp tal-ħafna. Il-passatemp tal-ħafna li il-qari m'għandniex bżonnu biss meta nkunu żgħar, imma għandna bżonnu kull mument u kull żmien ta' ħajjitna. Il-qari huwa ċ-ċavetta biex niksbu l-erf. U l-erf ma takkwistax tul iż-żmien li tkun fl-iskola, imma l-erf tibqa' takkwistax ma' kull mument tal-ħajja tagħna. U allura fil-waqt li nkompli nħeġġeġ li tfal ikomplu jaqraw, imma rrid inħeġġeġ li tfal biex iħeġġu lil sħabhom ikomplu jaqraw. U jħeġġu wkoll il-ġenituri tagħhom biex jaqraw. Minnaħa l-oħra l-ġenituri li diġà huma konvinti bħal ġenituri preżenti hawnhekk, nixtieqhom li jgħinu ħalli nħeġġu tħeġġu l-ħbib tagħkom jaqbdu l-ktieb bħala il-passatemp tagħhom. Għaliex għandna bżonn aħna li jkollna pajjiż li l-erf jikber. Li ma jfissirx li għax inkunu għaddejna mill-fażijiet tal-iskola u ġibna l-kwalifiki, ifisser li b'daqshekk akkwistajna l-erf li għandna bżonn. Aħna llum qegħdin f'mument f'pajjiżna fejn nemmen bisħieħ li rridu mmorru anke l-livell li jmiss tad-demokrazija tagħna. Demokrazija hija xi ħaġa tevolvi, mhux takkwista d-demokrazija u sserraħ moħħok imma trid tkompli tevolvi. U x'inhi dan? U x'inhu dan? Huwa billi aħna permezz ta' l-erf li rridu nakkwistaw, rrid ikollna poplu li jkun kritiku. Critical thinkers, irridu nkunu critical thinkers, ġifir biex kif jgħid il-Malti ma nkunux it-tip ta' nies li jagħmlulna l-bżieq fuq imneħerna, kif jgħid il-Malti l-antik. U biex dan ma jseħħx, u biex aħna nagħtu l-kontribut 100% tagħna lil pajjiżna, lis-soċjetà tagħna, irridu nkunu critical thinkers, irridu naħsbu b'moħħna. U biex taħseb moħħok, trid tkun ftaħtu moħħok u tiftħu billi inti tiftħu biex takkwista l-erf. U l-erf jiġi billi taqra
Takkwista kemm jista' jkun esperjenzi mill-qari. U allura rrid inħeġġeġ l-tfal biex tħeġġu l-sħabkom, il-ħutkom li forsi ma tantx ikunu jista' jkun li jkollkom ħutkom id-dar li mhumiex daqshekk ħerqana għall-qari imma l-sħabkom ukoll ħalli kemm jista' jkun il-qari jsir il-passatemp nazzjonali tagħna. Ħalli jkollna poplu li jkun kapaċi jaħseb, jassigura li qatt ma jkollu min jagħmillu l-bżieq fuq imnieħru kif kienu jgħidu il-Malti l-antiki. U allura nassiguraw ukoll li pajjiżna ikollu suċċess f'kull ħin. Suċċess u progress f'kull ħin. Għaliex ikollu ħafna ħassieba, ħafna nies kreattivi, ħafna nies innovattivi. Illum id-dinja tarmik jekk ma tkunx kreattiv u jekk ma tkunx innovattiv. Illum il-progress, it-teknoloġija tant qed taġġel u tant qed tiżviluppa li jekk aħna ma nżommux mhux pass magħha, pass qabilha. Aħna ma nibqgħux relevanti. U allura għalija jiena il-qari huwa ċ-ċavetta ta' dan kollu. Minnaħa l-ora mbagħad rid nagħti ħajr minn qalbi lill-għalliema il-kapijiet tal-iskejjel ta' 22 skola li ħadu sehem f'din il-qaritona nazzjonali, ngħidulhom grazzi talli entu biex nagħmlu l-istorja. Entu biex nibdew ħalli nħeġġu l-ħaddieħor. Ħalli l-qaritona nazzjonali mhux biss tkompli ma tkompli tikber u tkompli tinfirex. Ħalli ngħinu biex dan il-pajjiż il-ktieb jerġa' jsir tassew il-ħabib tagħna. L-qari jsir il-passatemp nazzjonali tagħna. Nittamaw ukoll għax aħna jiena nara kbir, ġifieri u l-ambizzjoni tiegħi qas jorbtu biss ma' xtut, imma jiena t-tama tiegħi hija li dak li bdejna f'Malta noħduh fl-ispazju kollu tal-Ewropa. Ġifieri nkunu katalisti biex ikollna l-qaritona Ewropea. U hekk allura Malta tkun inkubatur ħanejdu hekk billi bdiet dal ħanajdu hekk proġett pilota li nistgħu mbagħad ukoll ngħinu lil popli oħra jaddottawh imma wkoll mhux biss nikkompetu skola ma' skola ma jista' jkun nibdew nikkompetu skejjel ma' pajjiżi u ma' soċjetajiet oħra u ma' pajjiżi oħra. Allura David dit tkun issa n-next step tagħna li nkomplu nkabru tagħna hawnhekk imma wkoll inkomplu bl-ambizzjoni li dan li nixtiequ għal pajjiżna li l-qari jsir il-passatemp nazzjonali tagħna jsir ukoll il-passatemp Ewropew tagħna. U billi nagħtu l-eżempju tagħna. Sadattant irrid mbagħad ngħid grazzi lil Sam u l-Karl tal-ispirazzjoni li jtuni. Semmu Karl f'ħajti kienu importanti ħafna. Semmu Karl għajnuna ħafna naħseb iktar u nkun iktar profonda anka kif nagħmlu l-affarijiet u bis-saħħa tagħhom u bis-saħħa tax-xogħol li intkom eżist tfal għamiltu flimkien fl-iskejl tagħkom, il-kapijiet tagħkom mal-għalliema tagħkom. Aħna se nkunu qegħdin issa mhux biss ngħidu rajna ħafna kotboħ aħna u llum allura għandna da tħeġġiġ għall-qari, imma nkunu qed nagħmlu wkoll differenza fatt sostanzjali ta' studenti li għandhom bżonn li jkollhom mhux il-ktieb kif soltu nieħdu mill-iskaffa tal-librerija, imma dawk il-devices, qed nipprova nsib il-kelma bil-Malti, ma nafx x'inhi, mhux tiġini, devices li jkunu li jistgħu jassistu lil min għandu bżonn dat-tip ta' device ħalli jkun jista' jaqra u allura jikseb l-erb. U allura din hija wkoll ċelebrazzjoni kbira ta' inklużjoni. Ċelebrazzjoni favur l-impentana għall-inklużjoni li mhux għax tajba jien tajjeb kulħadd, imma li jien qed inġeddet eżist tfal entuna inġeddu u rġajtu għamiltu statement qawwi li tridu tibqgħu jimpurtakom minn ħadd ieħor. U dan huwa valur li għaddewlna ommijietna u missirietna u li aħna rridu nkomplu nożżuh u rridu nkomplu nġedduh għaliex jekk insiru bħal ħafna pajjiżi oħra kulħadd jaħseb għal rasu ħankunu tlifna mhux ħafna imma ħankunu tlifna kollox. U allura rrid nirringrazzja l-Aġenzija Nazzjonali tal-Litterizmu tal-ħidma qawwija li qiegħda tagħmel
tal-li tiġi on board fuq idejat mill-laqwa ħalli nkunu nistgħu tassew niċċelebraw u tassew nagħmlu biċċa xogħol mhux biss tajba għat-tfal tagħna, imma biċċa xogħol li turi li pajjiżna huwa pajjiż li għandu identità mill-laqwa u mill-isbaħ għaliex l-egoizmu fil-waqt li qed ngħixu f'dinja li ġielek taħseb fik innifsek imma aħna għadna b'dik l-identità li għall-grazzja t'Alla ħallewna b'legat ommijietna u missirietna dak li rridu ngħixu f'soċjetà li tinkludi l-kulħadd u li kapaċi nagħtu l-ispalla lil xulxin. Għax aħna poplu li jimpurtana minn xulxin. Nirringrazzjakom, nifraħ l-tfal, grazzi ħafna, eżiskapijiet tal-iskejjel u għallima, grazzi ħafna Semmu Karl, grazzi David bit-tim kollu tiegħek tal-Aġenzija Nazzjonali t-Turizmu, APS u Remax and Friends, grazzi li ġejtu kollhom bord biex nagħmlu din l-attività mill-isbaħ realtà. Grazzi.